il-wara nofsinhar it-tajjeb, merħba bikom sinjuri tal-li tinaqdu magħna għal dina s-sessjoni fejn intom il-ġenituri ta' tfal bniet li applikajtu għal dħul fl-ewwel sena kindergarten se tagħmlu l-għażla tagħkom għat-tifla tagħkom. Nirringrazzjakom li tinaqdu magħna dolodu u diġà dawk li qegħdin fuq quddiem irċevew l-ewwel telefonata. U nirringrazzjakom ukoll tal-li naqadtu magħna l-bieraħ fil-laqgħa li għamilna ta' preparazzjoni fejn intom iltqajtu mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja u anka ma' Sinjura Cynthia Kassan li spjegatilkom kif se jimxi il-proċess. Aħna dolodu għandna sessjoni relattivament qasira x'kull manna 21 applikazzjoni tajjeb. Naħna l-laqa tagħna tinqasam fi 3 partijiet, l-ewwel nitolbu ftit flimkien u mbagħad nagħtikom update ta' kemm għandna postijiet fl-iskejjel li qed joffru postijiet ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten għall bniet u mbagħad nibdew nieħdu t-telefonati fl-istudju tajjeb għalhekk mingħajr ma noqgħod intawwal iktar nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum huwa l-ewwel ġimgħa tax-xahar, l-ewwel ġimgħa tax-xahar aħna Malta tradizzjonalment niddedikawha lill-qalb imqazza ta' Ġesu li tfakkarna fl-imħabba kbira li l-mulej għandu għalina l-bnedmin li mhux biss tagħna l-ħajja ma batinna l-ibnu fid-dinja wkoll li sar bniedem bħalna miet għalina u sabiex jurina jagħtina direzzjoni anke f'ħajjitna u għatina wkoll il-ħajja ta' dejjem. Nixtieq li ntolbu li Sitna Marija li weldet il-bina Ġesu li tatunna wkoll u li akkumpanjatu fil-ħajja tiegħu u anke lill-apostli wara mewtu. Nitolbuha biex tieħu ħsieb dawn ċkejknin tagħkom, dawn l-eżiż tagħkom it-tfal u anke lilkom il-ġenituri u anke lill-edukaturi ta' dawn it-tfal. Nitolbuha biex tieħu ħsiebna lkoll. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Nbirka inti fost nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlapalina mtimbin, issa bissiet tal-montana. Sitna Marija, itlapalina. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, għanna daqxej update dwar il-postijiet li għanna fl-iskejjel. Għanna ċaqli għazajra li għadna kif spiċċajna kemm il-proċess ta' dħul fit-tieni sena kindergarten u anka tas-subien u anka il-proċess ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten tas-subew. U post minn dawn l-iskejjel kanna tewmin li aħwa li naqsinna post minn dawk li għanna disponibli għalikom. Għalek u għanna ċaqli għazajra minn dik l-informazzjoni li batnilkom fl-email u minn numri li ħabbarna l-biraħ waqt il-laqata wara l-ofsinar tajjeb. Mela il-postijiet li għanna bħalissa u għanna St. Albert the Great il-Gur għanna 4 postijiet, St. Angela Imsida għanna 8 postijiet, St. Angela Rabat flok 5 postijiet għanna 4 postijiet sewa minħabba li għanna tifla li daħlet bil-kriterju tal-aħwa fl-istess sena. 2 applikaw din is-sena tajjeb għadħul fl-din is-sena. Mbagħad għandna St. Angela Ħażabbar għandna 5 postijiet, St. Francis Birkirkar għandna post wieħed, St. Francis San Juan għandna 2 postijiet. Dawk huma n-numru ta' postijiet li għandna skola. Jekk għandna fuq il-linja lil mama tal-Lea Farrugia nistgħu nieħdu t-telefonata tagħha. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal-Lea. St. Francis Birkirkara, thank you, Sinjura. Mela St. Francis Birkirkara għal Lea Farrugia u dan kien l-unika post li kellna għal St. Francis Birkirkara. Nfakru li St. Francis Birkirkara u anka Imsida u anka l-oħrajn ta' St. Francis idaħlu ħafna tfal permezz tal-aħwa tajjeb tal-aħwa u tfal tal-impjegati. Issa għandna 2 tewmin. All right, war of Sinari tajjeb, Sinjura. Yes. No choice. Grazie, Signora, grazie. No choice għal Nina u Lucia Gallia. Grazie, Signora. No choice għal Lucia u Nina Gallia. U issa ngħaddu mill-ewwel għal Klara Mikallef, tajjeb, da Klara Mikallef. Ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Klara Mikallef u nkomplu bil-proċess.
Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Good afternoon. Al Clara. St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Angela Rabat, Al Clara Mikallef. U issa ngħaddu għal dik li qiegħda fir-raba post, Elise Cortis. Ninformakom li il-rapport tal-għażliet tagħkom jiġi ppubblikat fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja tajjeb dawn l-għażliet li intom tagħmlu u anke tkunu tistgħu taraw recording ta' dina s-sessjoni wkoll. Dan probabbli jkun disponibbli minn għada wkoll tajjeb jekk mhux għadna nhar it-tnejn peress li qegħdin illum il-ġimgħa u għandna l-weekend. L-għodwa warf sinhar it-tajjeb Sur Cortis. St. Francis San Juan. Grazie, sir. Grazie, St. Francis San Juan. Al Elise Cortis. U komplu bil-proċess, tinċemplu l-mamata Isabella Pearl Dyson fil-5 post, ħanaraw xini l-għazla taħħom. Tajjeb, kontet najdilkom li il-postijiet ta' ħafna ta' St. Francis ikunu diġa mimlijin permezz tal-applikazzjonijiet tal-impjegati u tal-aħwa li kol tkunu tistaw taraw daw l-għażliet fuq il-website. Anka jkib għanna xi postijiet infakkarkom li dawn aħna nofruhom li l-kun min imissu skont ir-riżultat tal-polza tal-għażla tajjeb. Għanna wara tnejn dak li għanna fil-21 l-aħħar għanna l-Eli Buzuttil fil-kas mbagħad insejħu l-dak li min qiegħed fit-22, fit-23 post u nibqgħu mixjin hekk dejjem nofru l-postijiet li għandna sakemm jimtlew kollha. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Isabella St. Angela Ħazzabbar. Grazzi, Sinjura. Thank you. Good day. Bye. St. Angela Zabbar għal Isabella Pearl Dyson u issa din napplikaw għal Emma Iriolo. Emma Iriolo li tinsab fis-sit post, ħanaraw xini l-għażla tal-ġenituri u nimxu minn hemmhekk. Fakkarkom li wara li namlu nikkonkludu din is-sess. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Hello. All right, tlifna l-linja ma jimpurtax, nerġaw nċemplu l-Sinjura Ariolo u nkomplu bil-proċess ta' ninformakom li aħna wara li nerġaw lura lejn l-uffiċċji tagħna niċċekkjaw dak li nkunu ktibna fuq id-database tagħna u nibatulkom ukoll email fejn nikkonfermaw l-għażla li intom tkunu għamiltu natuko yes wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Għalema li ma skola, Sinjura? St. Angela Rabat, grazzi ta' Sinjura. Grazzi. Bye. St. Angela Rabat għal Emma Iriolo. Ringrazzjaw il-Sinjura, ħadet il-telefonata raġet immedjatament u issa din inċemplu l-mamma ta' Mila Ilik. Good afternoon. Yes. Which school for Mila? St. Angela Msida. Thank you, St. Angela Msida. Thank you. Yeah, thank you. Yes. Thank you very much. So, li kienet għal Mila Ilic, St. Angela Msida, u issa din inċemplu l-mamata Liza Ġordamajna. Il-mamata Liza Ġordamajna ħannaraw xini l-għażla tagħha tin-numru 8. U nirringrazzjawkom ta' disponibilità tagħkom u l-kooperazzjoni tagħkom għaliex bekk il-fatt li qegħdin naqbdukom mill-ewwel ifisser li l-proċess ma jittawwalx u nkomplu b'ritmu tajjeb. Tinċemplu lil mamma ta' Liza Ġordamajna li tinsab fil-post numru 8. Kontit ngħidilkom li nibatulkom email nikkonfermaw l-għażla tagħkom, nistidnukom ukoll biex tiffirmaw dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni ma' l-iskola li jintom tkunu għaziltu u anka sabiex tagħmlu l-ħlas ta' 50 euro ta' reġistrazzjoni tajjeb dan il-ħlas li jgħina biex inħallsu l-ispejjeż tal-uffiċċju prinċipalment is-salarji tal-impjegati tagħna li b'dedikazzjoni kbira wexxu dan il-proċess tant
preċiżjoni tajjeb, kulħadd jifhem li ħadd ma jrid jinqabes, kollox irid jimxi sew, u jien nirringrazzjahom tal-attenzjoni kbira li huma jagħtu tajjeb. Tinċemplu lil mama ta' Liza Ġorda Majna. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Għal-Liza li ma' skola St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye bye, bye bye, bye bye. St. Angela Rabat għal-Liza Ġorda Majna. U issa din inċamplu l-mamma ta' Giulia Rose Camilleri. Giulia Rose Camilleri. Naraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Giulia Rose Camilleri. U għal dawk li jixtiequ wkoll nagħtu l-possibilità li dak li jkun jinkiteb ukoll fuq il-waiting list. Forsi tkunu tippreferu xi skola oħra, tkun iktar forsi viċin tad-dar tagħkom, jew forsi anke ħabba possibilitajiet li wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Għal Giulia St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi, thank you, thank you. St. Angela Rabat għal Giulia Rose Camilleri, nirringrazzjawa. U jekk imlejna l-ewwel paġna nagħtiha lin-notar biex jiċċekkja li ktib l-iskejjel tajjeb. Imtliet ukoll din l-iskola ta' St. Angela Rabat kellna 4 postijiet sewwa u ħannaraw it-tfal li ħibdew jattendu St. Angela Rabat huma Klara Mikallef, Emma Irjolo, Liza Ġorda Majna u Giulia Rose Camilleri. Dawn l-4 tfal se jibdew jattendu St. Angela Rabat u wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Eli May Mifsud, St. Angela Msida. St. Angela Msida, grazzi, Sinjura, għal Eli May Mifsud. U issa ngħaddu għal Riley Rain Kawki. Fil-11 il-post għandna l-Riley Rain Kawki għedin inċemplu l-ġenituri ta' Riley, naraw x'inhi l-għażla tagħhom tajjeb. Nfakkar l-għażliet li yes. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Għal Riley li ma' skola St. Angela Zabbar. Thank you, Sinjura. Thank you, thank you, thank you. Bye bye, bye bye. St. Angela Zabbar għal Riley Rain Kawki. U issa ngħaddu għal Savana Baldacchino. Savana Baldacchino li tinsab fit-12 il-post, ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Savana tajjeb. U tkunu tistgħu tindikawna sa mhux iktar minn 5. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. St. Angela Zabbar għal Savana Baldacchino. Grazzi, grazzi, Sinjura, grazzi, grazzi ħafna. Napprezzaw Savana Baldacchino, St. Angela Zabbar. Wasalna fit-13 il-post ta' tinċemplu lil-mamma ta' Jana De Battista. Jana De Battista ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Tajjeb. Mela kontet ngħidilkom il-passi li jmiss tajjeb. U ovvjament il-waiting list titħaddem biss jekk ikonna xi kanċellazzjoni tajjeb, jekk ikonna xi ħadd li forsi ddeċida li jinkiteb fi skola, mbagħad pereżempju sab xi diffikultà ngħidu aħna fit-trasport, ħaseb li ħajkollu trasport u mbagħad inqalab xi diffikultà jħassar u aħna ovvjament ħanċemplu lil min ikun jixtieq dik l-iskola u jgħid fuq quddiem kemm bil-kriterji u anke bil-riżultat tal-polza tal-għażla. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, Aljana St. Angela Msida. Grazzi, Sinjura. Thank you, thank you. St. Angela Msida, Aljana De Battista u issa ngħaddu għal Lea Zammit. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Lea Zammit. U tinċemplu propju issa għandna bkoll wara nofsinhar it-tajjeb, Sur Zammit għal Lea St. Angela Msida. Grazzi, Sinjur. Grazzi, grazzi, thank you. St. Angela Msida għal Lea Zammit u issa din inċemplu lil-mamma ta' Elena Gatt. Elena Gatt li tinsab fil-15 il-post.
Nkellmu propju l-Sinjura Gatt u kif tlesti minn dan il-proċess, minn din diskursata, jaddunna fl-istudio u tajdinna u kol l-għazla taħħom. Aħna ma tantx baqanna ħafna unek, kollox għanna 21 applikazzjoni, wasalna baqanna 5, 6, 7, 8 applikazzjonijiet oħra u nkunu nistaw nikkonkludu din is-sessjoni. Kif tafu intom għadħul fl-ewwel sena kindergarten ma tantx konna postijiet tajjeb, il-numru tal-iskejjel li jiftħu f'dan il-livell huwa limitat. Għal-bniet imbagħad ikonna ħafna iktar għadħul fit-tieni sena kindergarten, sewwa anzi l-maġġoranza tal-iskejjel tal-bniet prattikament jiftħu iktar fit-tieni sena kindergarten u għalkemm għandna xi iskejjel oħra li jiftħu wkoll fl-ewwel sena primarja. Is-subien ikonna ftit skejjel li jiftħu fl-ewwel sena fit-tieni sena kindergarten, fil-fatt skola waħda biss li tiftaħ tas-subien fit-tieni sena kindergarten tiftaħ totalment ġdida li hija l-iskola ta' San Luigi St. Aloysius li għandha il-kindergarten u l-primarja ġewwa Ħalbalzan u il-sekondarja ġewwa Birkirkara. Sewa u mbagħad id-dħul għas-subien jiżdied ħafna iktar fil-ewwel sena primarja. Il-maġġoranza tal-iskejjel tas-subien jiftħu fl-ewwel sena primarja bħal għandna s-seminarju Sant'Agata, St. Paul's Missionary College, St. Benil's u Stella Maris ġewwa l-Gżira ta' Sliema, Sant Agustin ġewwa l-Marsa mbagħad li jkomplu l-Pjetà u De La Salle ġewwa l-Birgu tajjeb. Dawn huma kollha skejjel tas-subien li jiftħu fl-ewwel sena primarja. Nfakkar ukoll li l-tfal li qed jinkitbu f'St. Angela Zammi, f'St. Angela, kull lingwa waħda mill-iskejjel ta' kindergardens ta' St. Angela, dawn mbagħad ikomplu wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. St. Albert Fgura, grazzi Sinjura, grazzi. Grazie, thank you. St. Albert, il-Fgura, għal Elena Gatt u issa ngħaddu għal Eliza Mari Saliba. Tajjeb fin-numru 16 għandna l-tifla Eliza Mari Saliba din ċemplu l-ġenituri tagħha sabiex nkunu nafu x'inhi l-għażla tagħhom. Kont ngħidilkom li St. Angela hija skola bla kontinwità, tfal ikomplu biss sat-tieni sena kindergarten, m'hemmx skejjel wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, għal St. Francis San Juan. Grazzi, Sinjura. Mela grazzi, St. Francis San Juan għal Eliza Mari Saliba u hekk imtliet ukoll l-iskola ta' San Juan li kull ma kellna żewġ postijiet. Iż-żewġ titfal li ħajbdew jattendu St. Francis San Juan huma Elise Cortez u Eliza Mari Saliba. Tajjeb dawn huma żewġ titfal li ħajbdew jattendu St. Francis San Juan u issa ngħaddu għal dik li tinsab fi 17 il-post għandna lil Julia May Gauci. Tajjeb intemplu l-ġenituri tagħha sabiex jgħidulna x'inhi l-għażla tagħhom. Il-tfal ta' St. Angela wara t-tieni sena kindergarten irdu jimxu fi skola oħra tal-Knisja. Dan wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. St. Angela Zabbar, grazzi Sinjura, grazzi. St. Angela Zabbar għal Julia May Gauci u issa din inċemplu l-mama ta' Rija Azzopardi li tinsab fit-18 il-post tajjeb. Naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Mbagħad għal-dħul fl-ewwel sena primarja jieħdu sem billi tridu tapplikaw dejjem infakkarkom hija importanti bl-applikazzjoni għax aħna ma nkunux nafu x'tixtiequ intom, allura biex hekk aħna nkunu nafu xi tridu minn intom tridu tapplikaw fl-ewwel sena f'Novembru meta t-tfal ikunu prattikament għadhom kif bdew it-tieni sena kindergarten li l-aħħar ta' Novembru l-bidu ta' Diċembru tagħmlu l-applikazzjoni tagħkom bħalma għamiltu din is-sena għadħul fl-ewwel sena primarja. U din id-darba tapplikaw flok bil-kriterju ta' applikanti oħra, tapplikaw bil-kriterju ta' skola bla kontinuità. Dan jagħti vantaġġ li dak li jkun jitpoġġa
fil-polza tal-għażla sewwa jaqbes l-ewwel ostaklu huwa il-polza ta' parteċipazzjoni. Il-polza ta' parteċipazzjoni hija l-applikanti kollha għall-applikanti oħra u minnhom l-ewwel dawk li jkunu fuq quddiem biss jieħdu sehem mbagħad fil-polza tal-għażla. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. St. Angela Msida għal-Riyad Soppardi. Thank you, Signora. Thank you, St. Angela Msida għal-Riyad Soppardi. U issa ngħaddu għal Eliza Mikallef, ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Eliza. U dan. Mela, u fit-tieni polza mbagħad tal-dħul fl-ewwel sena primarja ikun hemm it-tfal ta' skola bla kontinuità, ikun hemm ukoll it-tfal ta' impjegati fi skola oħra, it-tfal ta' ġenituri li huma impjegati fi skola tal-Knisja ma li m'għandix dħul fl-ewwel sena primarja u anka dawk li jkunu ħadu sehem fil-polza ta' parteċipazzjoni u ġew fuq quddiem. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Eliza. St. Angela Msida, grazie Signora, grazie, thank you, good day. St. Angela Msida għal Eliza Mikallef u issa ngħaddu għal Katrina Samut. Katrina Samut li tinsab fil-20 post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Katrina u komplu b'dan il-proċess wasalna biex nispiċċaw din is-sessjoni tajjeb kull ma għandna żewġ applikazzjonijiet oħra u nikkonkludu din is-sessjoni flimkien. Kont qed niffurmakom mela li fit-tmiem fil-bidu tat-tieni sena kindergarten dawk it-tfal qed jinkitbu ġewwa St. Angela tridu tapplikawlhom biex jieħdu sehem wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, għal Katrina. St. Angela Zabbar, grazzi Signora, grazzi. U f'din is-sessjoni issa nikkonkludu billi tinċemplu lill-mamma ta' Eli Buzuttil, ħanraw x'inhi l-għażla ta' Eli Buzuttil, l-iskola ta' St. Angela Zabbar li kien fiha 5 postijiet imtliet ukoll u tfal ħajbdew jattendu St. Angela Zabbar huma Isabella Pearl Dynson, Riley Rain Kaunki, Savannah Baldacchino, Giulia May Gauci u Katrina Samut. Tajjeb dawn huma tfal li ħajibdew jattendu St. Angela Zabbar. Qed inċemplu tfal ta' Eli Buzuttil ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Tajjeb, infakkarkom ukoll li persi dawn huma bniet u forsi tkunu tixtiequ xi skola minn dawk li jiftħu fit-tieni sena kindergarten, jekk tridu tistgħu tapplikaw ukoll mingħajr ma titilfu il-post li għandkom St. Angela jew kwalunkwe waħda mill-iskejjel oħra, tistgħu tapplikaw dejjem bħala applikanti oħra u tippruvaw forsi tieħdu sehem fl-ewwel tieħdu sehem fil-polza ta' parteċipazzjoni u jekk tkunu quddiem tgħaddu għall-polza tal-għażla u mbagħad tkunu tistgħu tagħżlu skola t-tifla tagħkom skont ir-riżultat tal-polza dħul fit-tieni sena kindergarten. Ġifieri għandkom iċ-ċans li tapplikaw kemm is-sena d-dieħla għat-tieni sena kindergarten u mbagħad anke għall-ewwel sena primarja tajjeb. U dan mingħajr ma għandkom ir-riskju li titilfu l-post tagħkom fl-iskola li intom ktibtuha illum. Tinċemplu bħalissa lil mamma ta' Eli Buzuttin ħalli nikkonkludu din is-sessjoni baqa' xi ftit postijiet li ma mtlewx dawn ħanċemplu lil min imissu mhux illum għaliex issa l-ewwel ħaġa li nagħmlu huwa li niċċekkjaw ix-xogħol li għamilna dolodu u anke nikdbu lilkom nibatulkom l-email biex intom tikkonfermaw l-għażliet u l-affarijiet l-oħra tajjeb. Nfakkarkom li aħna nieħdu ħsieb id-dħul mhux biss fl-ewwel sena kindergarten, imma anke fit-tieni sena kindergarten, anke fl-ewwel sena primarja u anke fl-ewwel sena sekondarja ġewwa Malta u anke għawdex id-dħul fl-ewwel sena kindergarten u anke fl-ewwel sena primarja. Dan ifisser li għandna ħafna livelli, ħafna xogħol x'nagħmlu, allura kollox irid jitqassam ma' żmien. Imma bqgħu ċerti li aħna noffru l-postijiet li jmiss lil dawk li jkun imisshom. Mhux forsi kif qed ngħidilkom mhux b'mod immedjat, ġifieri, imma ftit kollox nilħqu nagħmlu tajjeb.
All right, għanna xi diffikultà biex naqbdu s-Sinjura Busuttil. Aħna dal-waqt nikkonkludu din is-sessjoni, nfakkarkom ukoll li all right, mill-lider badnija fuq il-mobile, fuq il-telefon, ma jimpurtax, ħanedu t-telefon. All right. Tajjeb, xorta badnija, rnexxinna nirringrazzja l-persistenza tan-nistana tajjeb li jibqaw jinsistu sabiex iċemplu l-kom ukoll u nirringrazzjawkom ukoll tal-littuna anka iktar minn telefon wieħed għalli jekk ma naqbdukomx fuq wieħed naqbdukom fuq l-ieħor tajjeb u hekk il-proċess ma jkollniex intoppi ġewwa fih imma kulħadd ikun jista' jesprimi x-xewqa tiegħu u jagħmel l-għażla tiegħu. Wara l-offsinar it-tajjeb, Sinjura? Wara l-offsinar it-tajjeb. Yes, għal Eli Busuttil li ma skola tażen? Diġa talat bil-polza tal-għazla tal-Aqwa, St. Francis, Msida, u nixtieq inżomm mill-għalila. Mela ħat għamel no choice, għas tibqa l-imsida. Eżatti, no choice. No choice, grazzi Sinjura, grazzi. Grazzi, napprezzaw Sinjura, grazzi. Mela Sinjura informatna li Eli għandha l-ħuwa li wkoll għażel St. Francis Msida u allura it-tifla daħlet bil-kriterju tal-aħwa diġà qiegħda rreġistrata St. Francis Msida u sa tħallija hemmhekk mhux se tibdilha l-iskola u għalhekk għamlet no choice għar-rigward ta' din l-għażliet li kellna illum. Dan ifisser li issa spiċċajna din is-sessjoni ma baqa' li xejn aktar li nirringrazzja l-kollegi kollha li konna din naħdmu għaw flimkien ma' ġenbi għandin il-notar Robert Aquilina li kien qiegħed jirreġistra u jiċċekkja x-xogħol kollu tiegħi tajjeb. Nirringrazzja wkoll il-Gejtu Farrugia li kien tikteb l-ismijiet ta' tfal fuq il-listi tal-iskejjel u fuq il-computer tirreġistra diġà l-għażliet tagħkom fuq id-database tagħna is-Sinjura Amelia Kalleja. Warija hija għandi l-Sinjura Cynthia Kassar li mexxiet il-laqgħa tal-bieraħ u tmexxi wkoll l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel ta' Knisja, nirringrazzja tax-xogħol kollu li hija tagħmel. U l-lum kienet tagħmel l-ewwel telefonata tagħkom u tinformakom bil-possibilitajiet kollha li kienu disponibbli għalikom. Ma' ġenb għandha wkoll il-kollega tagħha li wkoll taħdem fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tagħna, għadħul fl-iskejjel ta' Knisja lil Analiz Vella, nirringrazzja wkoll li kienet tittaddili wkoll it-telefonati mill-istudju minn ġew l-uffiċċju għal ġewwa l-istudju. U ħdejja wkoll għandna lil Damien Abela li wkoll jaħdem fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel ta' Knisja u li kienet jgħin fil-telefonati wkoll. Nirringrazzja wkoll kollegi oħra li għandna fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija anka fil-Kurja tal-Arċisqof. Nirringrazzja it-tim tal-Wi Media li jagħmel possibbli dawn it-trasmissjonijiet u jgħinna b'kulinkwa mezz possibbli. U nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja li tas-sapport tagħhom u l-kollaborazzjoni sħiħa li jagħtuna. Nirringrazzja lilkom, Sinjuri, tal-li tipparteċipaw f'din il-proċess, tieħdu paċenzja bina u anka tagħmlu l-għażliet tagħkom. Nawguralkom minn qalbi għall-edukazzjoni ta' ulilkom u nawguralkom il-wara l-nofsinhar it-tajjeb.